X'jagħmel negozjatur tajjeb? Il-negozjatur tajjeb naħseb jiena huwa wieħed li jisma' il-nies tiegħu l-ewwel ħaġa. U jagħti dak li ovvjament in-nies tiegħu jridu jipprova jresqu viċin ħafna tal-mejda tan-negozjati, jisma' l-parti l-oħra xi tgħid ikun kompromess bejn iż-żewġ naħat. Imma l-element ta' negozjati jibbażaw letteralment fuq fiduċja fiż-żewġ partijiet li qegħdin jinnegozjaw. Once li xi ħadd biż-żewġ partijiet jitlef il-fiduċja fl-ieħor, negotiations break. U esperjenzajta dil-ġimgħa stess. Dol 15 insomma nista' ngħidu fejn in-negozjati mal-dipartiment realizzajt jiena li fl-opinjoni tiegħi kienu ma kinux sejrin bl-aħjar mod, jew ħassejt illi kien hemm kif tgħidha. Lob biklim li jiena ma nittolerax minna saħalli ħadd jitnejjek bija. Għax la ħajtnejjek bija ħajtnejjek bin-nies tiegħi. U jiena n-nies tiegħi naqbes għalihom akkosta kollu ġifieri m'għandekx bloody chance li ħadd misshom ġifieri. No way. U naħseb dik li għamilna trajenti wkoll għalija. Għax jafu li inti M'għandekx. sbukkatu ġellied? Ma ġax ġellied, le, tal-punt u fair. Nħossni fair man-nies li għandek raġun ħadd jieħdu, jekk m'għandekx raġun mhux se tieħdu, ġifieri mhux noqgħod nilablek bil-kliem, jiena mhux noqgħod nwiedek affarijiet li ma sax intik. State and plain, jiena nkun attila min-nies. Aċċessibbli l-ħin kollu, jiena l-mobile tiegħi ma jqafx. Ġifieri lejlu nar, jiena jċemplu l-nies ma sax ma wieġib xi telefon. Jekk jien għandi xi ħadd li forsi tilef il-job fil-għaxija. Hija dedikazzjoni kbira u tkun hemmhekk on the line għall-ħin kollu għalihom. Ma nagħmilha bil-qalb kollha, ġifieri, sagrifikajt ħafna sagrifikajt. Pereżempju? Naħseb li kbar li ultimate sacrifice kienet il-familja. Il-familja ġifieri. Kont miżżewweġ ġifieri u issa l-affarijiet ġifieri sfaxxaw. Mhix fax. Faxxaw ħabba li inti kont Jista' jkun li kien hemm element ħabba fekk. Ma sax ngħid li kienet kompletament ħabba fekk, imma nemmen li kien hemm parti minnha fejn waslet kiet parti mir-raġuni għalfejn kien hemm parti fejn sfaxxat. Mhux faċli ġifieri. U trid nammettija jiena wkoll minn nifsi, ġifieri mhix daqshekk faċli. Imma dedikazzjoni hija femm jekk jiena nkun tħalta xi ħaġa kosta kollox, irid nagħmilha dejn li familja mhux importanti u naf li l-familja tiegħek hija xi ħaġa importanti sagra għalik. Hija importanti ħafna. Ma meta inti mbagħad ikollok dak il-peace kollu dak in-nies kollha warajk. Titgħod attent ħafna. U taf inti tbagħti wkoll. Ma ġifieri, mela, inti qed titkellem li bħala union, kemm għandkom membri intom? Ma ngħidux kemm għandna membri. Membership aħna ifhem illum il-ġurnata nieħu kellek tagħti numru. Qegħdin aħna viċini 3000 ruħ. Għalfejn ma tituhomx il-numri? Numri preċiż qatt ma nagħtuh. U x'inhi raġuni għaliha? Le, fem, mhux hija kif tgħidha. L-ħaġa qasib biss inkun naf jiena numru preċiż għax in-numri dejjem tilajn. Sewwa. Jew jaf inti kemm birjutu fija jonqos. Fimt? Il-numru preċiż ma sax ngħidlek jiena isma' 290. Il-fatt li ma tafx il-numri preċiż. Il-numru preċiż ma nagħtuhx aħna fem anke għalfini ta' negozjati. Imma fem. Realistikament, għaddin aħna 3000 ruħ u għansibna anke għabizni 3000 ruħ. Dan titqis ħaġa, dan tittamela, meta ftaħna l-Union 2018, għana bdejna b0 members. Jiena differenti minn ma sabi l-oħrajn trade unionisti kbar li jenna fil-pajis. Semmijom inti, dikanna Tony Zaherb u l-lum għanna Josef Buġeja tal-General Workers Union, Josef Vella tal-UHM, Marco Bonici tal-MUT, Paolo Paċ tal-MUMN, da kollha ma' nies li wirtu union. Ġiri wirtu ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni, ġiri inti il-bażi qed hemmhekk. Istituzzjoni ibritta. Meta tibni union ġdid, it is no it's not an easy task. Xinti, bdejna minn zero, ifisser inti zero financials, m'għandek xejn.
L-ewwel membru 45 euros biss. U tibda tibni ftit. U tara dik il-45 euros kif qed investiha. Ikux fuq ad, fuq Facebook, ikux fimt xi ħaġa. U inti tibda tella. Imma inti fl-istess meta tibda l-bibien tiegħek. Tkun l-istess tkun qed tikkompeti bl-istess mod jekk mhux aħjar pal-union li inti qed tikkompeti magħha. Ma tistax tiftaħ binqas għal volja l-oħra ilha 100 sena. Kważi anke kun ugwali. Ma tistax tkun ugwali. Diffiċli li jiena nkun għallim u jew nkun edukatur. U ngħid diffiċli terba' il-fiduċja union li ilha 3 snin kontrastata ma' union li hemm 100 sena. Ma tistax inti, ma inti immaġna anki fuq sempliċi brands, immaġna inti żarbun għandek żarbun ta' tali ditta li jilbsu Michael Jordan, fimtu għandek żarbun għandu kif ħareġ issa, u inti tirreklama ta' żarbun tgħidlu isma' dan aħjar minn ta' Michael Jordan, kif għad beħħa. Fimt? U allura b'dak l-istess mod inti trid u inti dil-ħaġa deċidejt tagħmilha ġifieri għax fil-fehma tiegħek inti tista' tmexxi union aħjar mill-MUT. Mhux jiena biss. Jiena parti mill-mekkaniżmu. Jiena fem. Nidedika ħafna ħin presenza li m'għandi diversi nies li jgħinuni, ġifieri diversi volontiera. Isma', intom għandkom 3000 ċirka 3000 edukaturi kemm hawn Malta? Edukaturi kinti tot inti b'tal-istat b'kollox iżek qed tikkalkula inti għandek kważi ma 10,000 ruħ. Kważi ma 10,000 ruħ. Ġifieri qed ngħidu għasfadilkom qegħdin ftit iktar minn nofs triq. Inti trid tikkalkula fuq tal-istat. Imma biex intom ikolkom il-lijiet li tinnegozjaw. Ġifieri intom qed bħalissa qed tikkompetu għalijiet biex tinnegozjaw minn flok l-MUT jew flimkien mal-MUT. Minn flok. Jena mistenna negozja ma' l-MUT. Nirka fejn. Mux għaxab għas il-liġi ma' hemm unions oħra, hemm ftehim settorali, hemm ftehimi. Fejn ma tistax tilħaq ftehim, speċjali tgħidhom smena 3000 ruħ. Int għandek xi ħaġa iktar forsi jew inqas ma nafx. Nagħmlu kompromess, naqdu join forces. Ma tgħaddilekx minn moħħok di? Il-logħba ċess ma tintrebaħx inti bil-tnejn ma jkunu checkmate. Ġifieri għalik il-checkmate huwa li mhux għalija biss imma. Ma qed nitkellem ġifieri tajli f'moħħok. Għalik il-checkmate huwa li l-UPE tieħu post l-MUT. Mhux li l-UPE iġib għall-argument jinnaf daw fl-imkien mal-MUT jew li l-għalli mal-edukaturi kollhom din iż-żieda ta' 28%. Ara. Għalik huwa li huwa l-iktar għan importanti. L-għan importanti huwa li aħna nieħdu l-ftehim settorali u li għalfejn. Meta inti għandek dan inti anki l-gvern. Ftehim settorali ġifieri intom tkunu dawk li tinnegozjaw. Inti anki l-gvern missija bat jiddeċidi li kismara, aħna din viċin ta' inti għajt 48%, jien għajt 50%. Fimta, għan gvernaw fl-imkien. Għalfejn għax inti għandhom żewġ ideoloġijiet differenti. Fimta, ju suppost għandhom, għajdu bekkux. Spiċċaw kważi ibidlu, fimt. Imma insomma, l-UPE għandha filosofija differenti mill-MUT, ħafna. Ġiri, il-trade union, l-element ta' trade union li taqbeż għal-ħaddim, hemmhekk qiegħed komuni għaż-żewġ naħat. Imma mbagħad għandek filosofiji oħrajn, fimt li l-UPE temmen ħafna illi taħdem mal-grassroots. Il-grassroots huma dak in-nies li għadin fil-klassi, ġifieri aħna nikkaverjaw aħna il-kindergarten, l-LSEs, il-teachers, l-heads of department li għandhom ukoll lessons fi klassi u tnifqu semmek, mbagħad għandna ovvjament il-lecturers tal-università jew tal-MCAST ma nitkellmu fuq l-iskejjel tal-istat il-mainstream schools li forsi dak li jkun jassoċja. L-MUT għandha ukoll fi ħdana l-assistant heads, il-management biex niftehmu. Sawa. Il-heads of schools, il-educational officers, u għandek, fimti ġiri, kif tista' meta inti jkollok inti konflitt bejn teacher u bejn l-amministrazzjoni, kif se taqbeż għal-jom it-tnejn jum jekk inti qed tirrappreżentahom it-tnejn. Jiena dik ma nistax m'għandix diffikultà għax jiena ma nirrappreżentahomx.
L-amministrazzjoni ma Huwa nirrepreżentawx. dak li Jiddistingwina. dak li distingwikom Mhux hekk biss. iktar minn hekk, eżatt, għax inti tissemmi ideoloġija ġemgħat tkun ħafna iktar. L-ideoloġija Wiesa minn hekk. l-ideoloġija wkoll anke il-mod ta' ħsieb bejnietna kif aħna nisimgħu dak li jkun. Inwasslu anke il-konsultazzjoni. Għandik eżempju. Unions oħrajn aħna nitkellmu ma' ħafna unions oħrajn għandi union li nitkellmu aħna magħha mis-Somalja. Dan is-Somalja ġifieri mhuwiex pajjiż għaliex Ewropew, ma Naħseb anarkija fil-fatt is-Somalja, le? ma Skont l-imparti. Skont ma dan inti huma tal-construction workers basikament. Ma meta kien ftehim strutturali x'jagħmlu? Jagħmlu dokument, fimt, jiftehmu ma' żewġ partijiet mela isma' wasalna l-aħħar draft. Qabel ma jiena noħodlok bidejk li inti l-gvern, pereżempju, jiena immur għand il-membri tiegħi b'dak id-dokument. Dan jiġri s-Somalja ħseb wara Malta. Malta tkun ġrat ma' kull union, imma Alla jbierek l-aħħar ftehim li jiena kont se nirremetti meta rajtu. Ġifieri qisu dal-moment fl-istorja tal-MUT Kien l-art tradiment ta' sekk. Kien l-art tradiment. U qed jiġru diversi avvenimenti li fl-opinjoni tiegħi huma tradimenti oħrajn. U l-MUT ma kif jirribatti għad il-ħaġa? Fis-sens. Nifhem. X'inhi Id-difiża tagħhom. difiża tagħhom jew I don't know, how do they debunk what you're saying? Nifhem, ħanejlek ħaġa, jiena naħseb they don't mention anything, to be honest. Mux jgħidu, mux vera, għat ma tkummentaw. Naħseb jiena r-riżultat huwa fir-realtà dak li tiġri madwarna, ġiri l-ġurnata għandek sistema edukattiva li qed tikrolla, għandek inti nuqqas ta' teachers, fi suppost dak il-ftehim tant kemm kien tajjeb bħala żieda fil-paga u hekk. Suppost f'għajna l-università kollha edukaturi mhux qed joħorġu inti ftit li xejn